Fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru miżuri li permezz tagħhom mistenni jkun hemm tnaqqis drastiku fil-ħin ta' stennija għal ċerti interventi u investigazzjonijiet mediċi. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern meta kien qiegħed jieħu sehem f'Breakfast News Weekend fuq One. Fil-programm Chris Fern spjega kif bħalissa għaddejja konsultazzjoni wiesa ma' dawk involuti fis-settur tas-saħħa u kellu kliem ta' tifħira x-xogħol li sar mill-predeċessur tiegħu. Intant fl-istess ħin li elenka l-lista ta' sfidi li sab ma' wiċċu meta daħal fil-kariga, tenna li fost il-miżuri li se jsiru fl-immedjat hemm dawk li jindirizzaw il-listi ta' stennija. U nista' nħabbar illum illi fil-ġranet illi ġejjin ħankunu qegħdin inħabbru inizjattiva importanti ħafna illi tibda tindirizza b'mod illi n-nies jistgħu jħossu u jaraw kif ħanibdu naqsu b'mod sostanzjali waiting lists, parti mill-waiting lists li għandna fl-isptar Mater Dei. Dan ħanħabru l-mod kif ħanamluha fil-ġranet li ġejjin hija parti mill-pjan li kellna aħna x'aħna ilna naħsbu fuqhom dawn l-affarijiet. In-nuqqas ta' sodod ukoll huwa sfida kbira. Hawn is-Segretarju Parlamentari Fern fakkar kif qabel inbena Mater Dei kien hemm twissiet ċari li dan kien żgħir u issa hemm bżonn sforzi ffukat biex tkun indirizzata din il-problema. Li naqbdu project management team, jiġifieri naqbdu team il-bleeder wieħed speċifiku illi xogħlu biss jikkonċentra u t-tim tiegħu jikkonċentraw biss fuq il-problema tan-nuqqas ta' sodod f'Mater Dei. Jiġifieri dana Mater Dei u l-isptarijiet dejjem bil-problemi. Kull meta tidħol filgħodu l-management tal-isptar isib mit problema quddiem u jrid jipprova jsolvihom. Kważi crisis management. Aħna rridu dawk il-problemi jrid ikun hemm min jibqa' jsolvihom. Imma din problema partikolari rridu tim jaħdem fuqha biss.